viewers, daw kolla li intom istaguna fuq YouTube. Illejna għanna service, live stream bħalma taraw. Il-maġġoranza tal-poplu ta' River of Love huma fid-djar tagħhom, imma il-kelma tal-Alla ma tistax bħalma jgħid Pawlu meta kien fil-ħabs, kien kwarantina, mod ieħor, u qal li l-kelma tal-Alla ma tistax torbota, jew il-kelma tal-Alla ma tistax timpruġina jew talaqa. Halleluja. Però xorta waħda minn fejn inkom id-djar tagħkom aqbdu l-Bibja f'idejkom u kulħadd jgħid warajja. Din hija l-kelma tal-mulej, hija kelma qdisa u hija kelma ħajja. Jiena lesni għall-kelma tiegħek missier u għad iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Grazzi mulej li inti Alla li ma titbiddel qatt. Inti l-istess il-bieraħ, illum u għal dejjem. U nirringrazzjak li inti tirrenja b'mod suprem fuq il-ħajja tiegħi, fuq il-nazzjon tagħna ta' Malta u Għawdex u fuq id-dinja. Għalhekk insejjaħlek mulej, inti r-re ta' rejiet, inti s-sultan lis-saltan fuq id-dinja kollha. U grazzi mulej, aħna l-koll flimkien illum naqblu, tiġi saltnatek u jkun dak li trid int kif fis-sema hekk ukoll fuq din l-art. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Nixtieq nibda billi il-kameras li ma waħda kameras dik. Nixtieq nibda biex ngħidilkom eżis dawk kollha tissegwu fuq YouTube li fil-5 ta' din ix-xahar il-mulej tani kelma. Qabel ma bdejna naraw daw din is-sitwazzjoni ġo pajjiżna dieta tal-COVID-19 li xi wħud isejħula coronavirus, il-mulej kien tani kelma qabel ma xejn minn da ma nqala. U propju ftit wara ftit jiem, bdewna nisimgħu b'nies li bdew jiġu infettati b'dan il-virus. Il-kelma nixtieq infakkarilkom għal dawk kollha li intom parti minn River of Love u dawk kollha li segwu fuq YouTube li l-kelma tal-mulej kienet di u kienet verament stern bl-Ingliż, kif tgħid bl-Ingliż stern, like very sharp, like jisu mela tefel tiegħi ngħidlu tiċċaqlaqx minn hemm. Hekk, jew irranġa s-sodda. Xi ħaġa. U niftakar il-mulej qal dir kelma. Poġġi l-patt tiegħi fuq fombok. Dik kienet kelma vera stern fl-ispirtu tiegħi, smajta vera clear. U għalli mbagħad għalli dik kienet vera stern, bl-Ingliż propja frajt smajta, fejn il-mulej għalli put my covenant on your lips. Mbagħad binqas awtorità, mhux għax m'għandix istess awtorità, ma binqas saħħa, smajt il-mulej jgħidli u wejt il-poplu tiegħi ipoġġi il-patt tiegħi fuq fommu. Dik tista' tiftaħ għamiltilkom messaġġ fuq u tistgħu tmorru tarawha fuq YouTube fuq dan l-istess channel. Imma nixtieq infakkarkom li jeżis aħwa li fis-saltna fir-realm spiritwali fid-dinja kollox jibda b'kelma nistgħu ngħidu kważi. Infatti il-Bibja tgħidlek xejn l-Iskrittura li Alla tkellem u krea. U il-barka, meta aħna nirrilisjaw barka, il-barka dejjem tiġi rilisjata mill-fom. U s-saħħa tiġi rilisjata mill-fom. U biex tisħed m'hemm bżonn tgħid I curse you jew ħan isħtek. Le, meta tisħed fisser qed tiddikjara l-kontra x'inhu l-barka. Dik tisħed. Tal-kontra meta inti tiddikjara xejn Alla iġġib ħajja. Meta inti tirrilisja xejn id-demonju, xejn id-dinja qed iġġib saħħta. Infakkarkom eżis YouTubers. Daw kollha tal-YouTube, infakkarkom isimgħu sewa. Li id-dinja skont it-tieni Korintin, żommi li hawnhekk please. It-tieni Korintin, kapitlu 4, vers 3 u 4 tgħidlek, l-Alla ta' din id-dinja jami lil daw kollha li ma jemnux, li ma jarawx, biex ma jemnux il-Vanġelu tal-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu. Isimgħuni aħwa, kull informazzjoni, isimgħuni sewwa, kull informazzjoni li toħroġ kontrarju ta' xejn Alla jista' jgħidha raġel well-meaning, good man, sweet guy, sweet girl, kun ġej mid-demonju. X'fiha ħażina billi tikoltu fiha? X'fiha ħażina billi tikdem frotta? Faċli.
tmur kontra x'qal Alla. Qed taqbdu l-kunċett. Xi ħaġa li tmur kontra Alla mhux jiġifieri bil-fors għamel dak li huwa pereżempju ovvju ħażin, oqtol israq bank jew weġġal dak taħdejk. Il-fatt li inti m'intix qed taqbel malla qed taqbel mad-dinja fejn id-demonju huwa Alla u jirrenja. This is very powerful. Aħwa, ħanilkom biċċa oħra. U ħammurru fil-Ktib tal-Lut kapitlu 11. Fil-Ktib tal-Lut kapitlu 11. Isimawni kollha sewwa intom kollha tal-YouTube, tiċċalqu lil xmieħ. L-unika dnub li jiena u inti għanamlu minn issa sakemm din il-ħajja f'dan il-ġisem tiegħek huwa wieħed biss. Jekkux ħanemmen x'qal Alla. F'dak biss. Jekk toqtol, għaliex toqtol? Għax ma tmur kontra x'qal Alla. Jekk tisraq, għaliex tagħmel nub? Għax kun tmur kontra x'qal Alla. Jekk jiena mmur ma' mara barra miż-żwieġ, x'qed nagħmel ħażin. Mhux kulħadd jagħmel llum qed immur kontra dak li qal Alla. Jekk jiena ma naħfirx, għax jiena ma nistax naħfir għax ma nix kapaċi, qed mur kontra dak x'qal Alla. Meta jiena ma nimxix bil-fidi imma nimxi bil-biża', mhux kulħadd jibża naturali ta' tibża. Qed mur kontra x'qal Alla. U nfakkarkom hemm żewġ allat. Hemm l-Alla ta' din id-dinja u hemm l-Alla ta' Sidna Ġesu Kristu. L-Alla ta' din id-dinja jirrenja fuq dawk li għadhom marfux il-Kristu. Jirrenja fuq dawk li għadhom marfux il-patt li Alla għamel mal-poplu jew ma għamlu ma' ibnu Ġesu Kristu għal-poplu tiegħu. U allura minflok jimxu bir-realtà tas-saltna, jimxu bir-realtà tad-dinja. Minflok jgħixu bir-realtà tal-fidi, jgħixu bir-realtà tal-feeling. Inti tista' tkun, isimgħuni, inti tista' tkun bniedem reliġjuż, tista' tkun well-meaning, tista' tkun karitattiv u xorta timxi bil-feeling, bil-ġisem. Meta Pawl jgħidilna timxu skont il-ġisem ma memxu bl-ispirtu, meta timxi bil-fidi qed timxi bil-ispirtu. This is powerful, aħwa ta'. Naf li bħalissa ħafna jinsabu f'konflitt. Ħan nitkellem għal Kristjanu, number one dan il-messaġġ għal kemm jista' jisimgħu kulħadd għax huwa fuq YouTube, imma huwa indirizzat grupp nies partikolari. U qed nindirizza lill Kristjani bħalissa. Il-Kristjani li għandhom patt Malla. Xwara kollox min huwa mhux Alla u mill-Kristu reġettaħ u ma jafx il-Kristu dan il-patt għadu mhux qed jiġi attivat f'ħajtek. Għalkemm Alla jixtieqek li inti tiġi parti minn dan il-patt, imma m'intix qed tattifah fil-ħajja tiegħek. Meta jiena u inti nidimbu, qed nidimbu fuq ħaġa waħda biss. Ħanerġa' nfakkarkom. Number one, intom kollha li intom fuq YouTube. F'dan iż-żmien ħantikom parir ta' ħukom fi Kristu. Isma' il-kelma tal-Alla ħafna. Fuq il-YouTube channels tagħna hemm ħafna messaġġi fuq il-fidi. Ismagħhom. Hemm ħafna messaġġi fuq il-patt, il-qawwa tad-demm, l-awtorità tagħna fi Kristu, kif timxi fl-ispirtu. Mur ismagħhom. Għaliex? Għax il-fidi tiġi permezz ta' smigħ u smigħ permezz tal-kelma tal-Alla. U jiena u inti f'kull sitwazzjoni fil-ħajja tagħna u b'mod iktar f'dan iż-żmien għandek bżonn il-fidi. Għax il-fidi hija l-antidot ta' kontra l-biża'. Il-fidi huwa dak li teleb il-mart. Il-fidi huwa dak li teleb ix-xitan. U Ġesu Kristu jgħidilna fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 4 jgħidilna l-fidi hija dik li teleb id-dinja. Mela dak kollu tad-dinja inti ħatelbu bil-fidi. Isimgħuni, meta inti qed qatta ħafna ħin tisma' x'qed jgħid id-demonju, x'jiġifieri id-demonju? Jiġifieri affarijiet li ħajbeżżawk, ħajġibuk b'dawn, ħajtaqluk, id-demonju jitkellem. Qed tifhmu? Jiġifieri jkun qed jinqeda b'dik is-sitwazzjoni, jew qed jinqeda b'dik l-informazzjoni, ħanilkom aħwa, id-demonju jista' jippritka l-verità wkoll.
Xiġifieri. Meta Ġesu ġie attentat minn xitan, id-demonju uża il-verità. Ikkwatalu l-Bibja wkoll. Meta x-xitan attenta lil Adam u Eva u qalla li jekk inti tiekol minn din il-frotta sewwa issiru bħal Alla, iċ-ċuċċata hija li Adam u Eva nisew li kienu diġà bħal Alla. Uża l-verità imma it-twistja. Imma jekk il-verità ma tidħolx mill-Ispiritu tal-Alla, il-verità dik it-tip ta' verità kemm mhix verità biżejjed, hija nofs verità jew verità twistjata, dik it-tip ta' verità toqtlok. Għax jiena nista' ngħidlek. Isma' qgħod attenta x'jekk tikol dal-ikel, inti ħatimrad. Sa ċertu punt hemm it-tajjeb fiha li qed intik twissija. Mekk inti l-ħin kollu inti pereżempju dej f'pajjiż li dal-ikel biss jiġi offrut, immaġna. U inti tittiklu da, ma inti tittiklu, qed kull darba ttiklu u taf li qed imardek, għala ħajmardek. Verità li toqtlok minflok dik il-ħajja. Għax is-sors li qed joħroġ minnha mhux Alla huwa d-demonju. Allura inħeġġitkom, Malta u Għawdex bħalissa għandhom bżonn il-messaġġi tal-fidi għax hawn ruxmata nies imwerwra. Issa, jiena mhux qed ngħidilek ma tużax l-erf ta' jiġifieri minn punta di vista ta' taħsel idejk, sewwa ma tmiss ċertu affarijiet, tevita ċertu postijiet, imma ħanejdilkom aħwa. F'daw l-aħħar ġimgħa qed nintaqa' ma' ruxmata nies li jgħidu li jemmnu fil-mulej istressjati. Għax ħajjithom f'ħakkatajn ġiet mibdula. U mhux inbilli ngħidu lockdown, nifhem u jekk ikun hemm bżonn li l-Prim Ministru jagħmel ikollu l-għad jgħaddi lockdown, jagħmlu. Imma ħanejdkom aħwa, ara ma taħsibx għax sirna għamilna lockdown, solvejna l-problema ta' Malta da. Ħanejdkom, solvejna waħda nkunu problema ma żidna ruxmat oħra, ħanejdlek għax għaliex. Għax issa ħajspiċċaw imorru ruxma ta' nies għand il-psikjatri u għand il-psikoloġi. Għax qed jiġu stressed u hemm ħafna tensjoni. Għax issa r-raġel minflok qed imur ix-xogħol qed jibqa' mal-mara. Issa mit-tfal minflok qed imorru l-iskola qed jitqgħu mal-mami, ma issa il-ħajja tal-mami spiċċat. Il-ħajja tad-dadi jinvadi kontinwament il-mami minflok sa filgħaxija. U issa ħanispiċċaw ħanibdew nieħdu id-depressants issa. Mhux jiena taf Jesu Kristu u laqqas il-poplu Alla. Sewwa, imma ara ma taħsbux hemm affarijiet li u jalla il-mulejjati l-erf lill-kapijiet ta' pajjiżna, imma jekk isir lockdown tittobdieħ imma mhux bil-fors hija r-risposta. Għax minn ftit daw l-aħħar ġranet il-Kristjani stressjati li ntqajt magħhom hija verament tal-biki. Nies istressjati għax inti qisek tfajtu l-kulħadd fil-ħabsa u għalkemm m'hemmx sissa xi direttiva uffiċjali kulħadd jingħalaq ġewwa, imma sa mingħajr direttiva tiġà kulħadd magħluq ġewwa. Jiġifieri il-Prim Ministru ifrankajtulu waħda. Għax tiġà magħluq kulħadd ġewwa u taf x'għalaqhom ġewwa mhux il-ħitan, il-biża'. Mhux il-ħitan għalqhom, il-biża' għalqhom. U ħanelkom aħwa, għalikom kattolċi, għalikom protestanti, għalikom evangeliċi, għalikom pentekostali, għalikom battisti, għalikom luterani. It is completely a real pity. Meta aħna suppost imsejħin biex nkunu ir-risposta ta' din id-dinja, mhux nagħmlu bħad-dinja jew xi wħud għar. U qed nagħtuh parti lill-għadu, Jina nixtieq inħeġġeġ u hawnhekk nagħmel appell pubbliku. Nixtieq nagħmel appell. Nixtieq nagħti suġġeriment. Jalla tasal fuq id-nejn il-kbarat ta' pajjiżna, politikanti u mexxejja jitolbu pubblikament. Ollu l-isem ta' Ġesu Kristu pubblikament u ħataraw il-barka kbira li tiġi fuq pajjiżna. Amen. Tistħux tollu l-Ġesu. Naf li ħajkun hemm min igerger. Igegru.
naħseb tafu daqsi li issa l-ħajja pubblika li rixtu fija. Taf li min jaqbel ma'kom, ma jaqbilx. Imma ħanilkom ħaġa, meta intom tbirku lill-Alla pubblikament, Alla jollikom pubblikament. U Alla jbirek il-pajjiżna, halleluja pubblikament. U meta ħna naraw madwar id-dinja, pajjiżi fejn il-Prim Ministru, jew il-President, jew il-Mexxejja jollu lill-Alla, jollu lill-Kristu u jiddedikaw ġurnata ta' talb għalkemm ġurnata orraj aħjar mixej. Imma grazzi Ġesu, dak huwa kollu passi li ħajatturaw il-barka tal-Alla fuq pajjiżna. U nixtieq ninkoraġġi u jalla tasal fuq id-nejn il-Prim Ministru li jiena nirrispetta u nħobb bħala proxmu tiegħi u nitlob għalik ta' spiss u l-President u l-Mexxejja ta' pajjiżna. Ollu lil Sidna Ġesu Kristu. Naf li Malta għanna minn ma jemminx u minn jemmin differenti. Imma jekk inti da Ġesu, olli l-Ġesu, ħadd ma tuwaqfek. U laqqas ħadd ma jista' jwaqfek. Halleluja, anzi nissigurak jiena nassigurak li jekk kellek 100,000 warajk issa jkollok 200. Halleluja. Grazzi Ġesu. Lut kapitlu 11. Dan mhuwiex żmien li nibżaw. Dan mhuwiex żmien li noqogħdu lura. Dan huwa żmien. Halleluja. Li nimxu bil-fidi u niftakru minn aħna. Grazzi Ġesu. U nemmen li anka lejla ħafna minnkom fuq YouTube ħajkun hemm bosta minnkom tfiqu. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 11, Lut 11. Grazzi Mulej. Tiftakru għal-iskrittura Luqa kapitlu 18 vers 8 fejn tgħid meta l-iben tal-Alla ġej, when the Son of Man, meta bin il-bniedem jiġi, titkellem ma' Ġesu, ħajsib fidi fuq id-dinja. Dik kieku jiġi issa ħajkun diżappuntat ħafna. ħajsib fidi fuq din id-dinja. Inti li qed tisma' dal-messaġġ. Għal darb'oħra mhux qed ngħidlek li ma timxix bil-għaqal, imma ma tistax timxi imwerwer u toġob bil-Alla. Għax il-Alla toġbu biss bil-fidi. Tgħidli imma għax illum qed nimmedita fuqha, kif tista' timxi bil-fidi u bler fl-istess ħin? Għax xi kultant il-Bibja tgħidlek that aħna we are fools, aħna nidru boloħ fajn id-dinja, tgħidlek l-ewwel kont kapitlu 7, erbek tgħidlek, Pawlu jgħidlek we are fools for Christ's sake, aħna boloħ għal mħabba Kristu. Kif tista' tiġġogilja l-fidi u l-erf daqqa. Ħantikom eżempju jismaħħa. Tiftakru meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu? U qallhom jiena nipprovdilkom? Sewwa, tiftakar x'għamlu? Imma kaxkru kollox kull mandkom magħkom ġibuh. Tiftakru? Meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu? Sewwa, tistgħu tmorru taqrawha għax huwa l-istess żmien tal-Passover ta' meta Alla ħelishom minn taħt il-madmat tal-għadu. Il-ktib ta' Eżodu minn kapitlu 11-15, il-Bibja tgħidlek ħareġhom u mhux ħareġhom brok, ħareġhom b'ħafna proprjetà, oġġetti, ħobs, il-biss. Jiġifieri hemmhekk jiġi l-erf. Mela qed tifhmu? Jiġifieri all right. Mhux qed ngħidlek mur iżvojtja supermarket. Sewwa u tispiċċa meta tiġi tirġa' jkun ġi skada. Sewwa. Imma hemm tista' tibbalanċjah l-erf. Ħantikom eżempju ieħor kif tista' tuża l-erf. Jekk inti aħna nafu, il-Bibja tgħidilna li jekk tixorbu xi valenu ma jagħmilkom l-ebda ħsara. Allura issa nibdew nixorbu l-valenu bda żej. Imma jekk inti tiġi f'sitwazzjoni sewwa li inti jew xrob xi ħaġa u mlitlek id-deni. X'tagħmel? Tuża l-fidi. Imma jekk hemm xi ħaġa li taf jekk tagħmilek id-deni, tuża l-erf u ma tixrabix. Mela l-erf jipproteġġik. That's right. Wisdom protects you. But faith
delivers you. L-erf jipproteġik, jipproteġini ma mmurx fil-oli, jipproteġini ma mpejjibx sigaretti, jew ma mpejjibx affarijiet li jweġġaw, ma nħuġ affarijiet li jweġġaw li ġismi. Imma jien nagħmlu pereżempju jiena spiċċajt f'post jien nafu l-lejla jien naf u l-ikel speċjalhom jien għandi l-ġuħ. Pereżempju jien naf mhux ħanagħmel ħażin jekk nikol pakkett jien naf xi pakketti minn daw tal-xejdulhom junk food. Per ma jfissirx li jiena ħanoqgħod nikol il-junk food kull ħin, dak mhux erf. Tifhmu mela tista' tibbalanċjah. L-erf jipproteġik minn ċertu deċiżjoni ħżiena li tagħmel, però jekk tispiċċa u ssiblek innifsek f'sitwazzjoni fejn issa għandek bżonn tuża l-fidi, hemmhekk issa għandek bżonn tuża l-fidi biex tiġi meħlus. Mart. Għalhekk inti u għalhekk irridu noqogħdu attenti, għaliex irridu noqogħdu attenti, f'liema sens. Għax aħna qed ngħixu fi żmien. All right, clubs tal-gym jingħalqu. U naħseb that was wise għaliex. Number one inti biex tagħmel workout m'hemm bżonn il-gym. U apparti fil-gym mill-lat naturali ħan nitkellem kulħadd jereq. Ma tantx it doesn't sound very attractive. Imma apparti minn hekk. Imma xorta tista' tagħmel workout jekk trid. Tista' tagħmel workout ġoddar tiegħek, tista' tagħmel jekk għandek treadmill. Tista' tagħmel workout timxi. Hemm ħafna affarijiet. Imma xorta għandek ħafna supermarkets xorta għadhom miftuħin. Mela, per eżempju, ċaħat fuq il-television reċenti, l-bieraħ fuq il-Facebook, persuna popolari f'Malta, għalet mort gym, mux gym, sorry, mort supermarket u kien mimli bin-nies. Sawa, mela senna ftit. U mela jien taf xi ngħidilkom li s-supermarkets għandhom ħafna iktar fidi mill-knejjes. L-owners sa' supermarkets għandhom ħafna iftar fidi minn ħafna mexxejja reliġjużi ta' pajjiżna. Għax daw, mhux qed jibżaw. U l-business għadu għaddej. Anzi, bħalma qalli ħabib fil-mulej, qalli bħalissa mifquwan bix-xogħol, kulħadd qed jimxi mela għalihom laqwa żmien. Kapix? Mela sewwa nagħlqu l-knejjes. Fej suppost huma il-post ta' refugju u l-post fej suppost naraw in-nies u jinħelsu għax Ġesu Kristu suppost qiegħed hemm ħaj. Imma il-supermarkets u l-fabbriki dawk inħollhom miftuħin. Mela mhux l-istess. Infatti veru mhumiex l-istess. Għax fejn hemm il-preżenza t'Alla hemm il-fejqan. U min u iblaħ bħali, ma jimportax billi tgħidu li boloħ, iblaħ, nemmen li fil-preżenza t'Alla m'hemmx mart. U jekk ikun hemm ifiq. U bħalma rajna nies ġoddan il-komunità ħafna nies ifiqu, ħafna. Għaliex ma jfuqux minn kwalinkwa problema oħra. Jiena nifhem ta' mill-lat naturali kif jaġixxu u kif jirraġunaw ċertu nies. Imma qed norikom issa stess anka l-ipokrizija tagħna stess. Mela x-xogħol immorru. Il-fabrika mmorru, il-kumpanija mmorru, ma tmurx il-knisja. Ħajjiġi issa Ġesu Kristu jgħid ara nfittex il-fidi. Kemm ħajdu mqalleb ġo fik? Hawn xi ħaġa. Ħanejdilkom aħwa. Il-mulej iħenna lejna u jibda minni. X'daqqa ta' ħarta tajna l-Kristu il-Knisja t'Alla f'din il-pajjiż. Mhux ġa Malta biss ta'. L-Italja naf li hawn ħafna nies jħobbu l-mulej u jinsabu f'konflitt. Però ngħid dan ukoll nagħmel appell għall-mexxejja. Nifhimkom għax mhux faċli, anke jiena bħala pastor. Insibri nifsi miġbut daqqa minnaħa u daqqa minn oħra. Għax jew hekk jew għax jew hekk. Imma aħna bħala poplu Malti u poplu t'Alla. Għax jiena nemmen li hawn Malta u ħafna nies jħobbu l-mulej. Sewwa. Kemm għandna bżonn nisimgħu x'qalilna Ġesu? Kemm għandna bżonn nemmnu x'qalilna Ġesu?
Għax Ġesu huwa dak li jfejjaq kwalinkwa virus u kwalinkwa marda u kwalinkwa situazzjoni. Imma sfortunatament għandna roxmata Ġesu tal-ġebel, Ġesu tal-kartapesta, Ġesu tal-ġibs, imma Ġesu ħaj ftit intaqgħu miegħu nies. Halleluja, Lut kapitlu 11, xi darba nibdew. Nafina mhux qed nipprova tħossok, ovvjament ħalli l-Ispiritu Santu jkellmek okej, dak 100%. Ħalli l-Ispiritu Santu jkellmek u jikkonvinċik okej. Imma dan li qed ngħid mhux biex inejn biex inġelkom tirriflettu aħwa. U ħanilkom ukoll intom li qed tisimgħu fuq il-Facebook, fuq il-YouTube. Ma tista' tikkundanna lil ħadd. Għax ħadd ma ħajimxi bil-fidi tiegħek, irid jimxi bil-fidi tiegħu. Dak li jaf u dak li ma jafx, jekk irid isir jafu. Unutli. Dan mhux messaġġ ta' kundanna, dan huwa messaġġ li għal min għandu qalbu għal mulej, naħseb jagħmel tajjeb jekk jirrifletti naqra. Naħseb hekk nagħmel jien. Għax jiena jew ħanemmen li Ġesu Kristu huwa ħaj u għadu jfejjaq sal-lum il-ġurnata u li Ġesu Kristu l-kelma tiegħu vera għadha taħdem sal-lum il-ġurnata, jew nkella ħanaġixxi bħad-dinja u fajna jalla nkun għar. Għax għadej inti taġixxi bħad-dinja inti supposta tafni da. Tad-dinja nippretendihax ma jafunix. Int ħadaġixxi hekk. Inti supposta tafni da. Għalhekk il-mulej huwa mnikket. Għalhekk il-mulej mnikket fil-poplu tiegħu. Għax il-mulej il-fejdi mill-poplu tiegħu jippretendija mhux mid-dinja. Ħanaqraw fl-imkien ħwejja. Il-fejdi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lil Alla sewwa sew għax kellhom il-fejdi. U permess tal-fidi li aħna nemnu kif Alla ħoloq id-dinja bil-kelma tiegħu. Hekk li minn dak li ma narawx sar dak li jidher. Mhux dak li ma jeżistix, jeżisti ma narawx. Ma meta naġixxu bil-fidi, dak li ma narawx isir jidher. Permess tal-fidi, dak li tiġà jeżisti, il-fejqan għal dan il-virus tiġà jeżisti. Il-ħelsin għal pajjiżna għal dawk in-nies biex ifiqu tiġà jeżisti. Ma jekk aħna nitgħalmu u dawk kollha li huma morda, dawk kollha li huma għandhom bżonn il-fejqan, jitgħalmu, jgħidu u jirrilisjaw il-patt Alla minn fuq fomhom. Mbagħad dak li għadu ma jdirx imma tiġà jeżisti, imma jeżisti, ma jdirx. Isir jidher u jsir jimmaterjalizza. Nixtieq naqralkom dal-passaġġ kollu ħanaqrawh eventwalment. Però illum għad naħseb ovvjament mhux illum biss għad naħseb, hello. Imma niftakar meta għandi messaġġi fuq il-YouTube morru simgħuhom il-fidi li teleb il-ġganti. U mbagħad hemm il-partu il-fidi akbar mill-ġganti. X'qed jiġri ħanidilkom is-sitwazzjoni tal-ġisem ta' Kristu bħalissa f'Malta u f'ħafna bnadi madwar id-dinja. Bħalissa għandna il-golija. Bħalissa l-virus jidher il-golija. U għandna l-David. U David suppost huwa il-Knisja illum. Imma x'ġara propja mhux David għadu ma kienx fix-xena. Għandna il-poplu ta' Izrael, dak huwa l-Knisja, llum il-poplu tal-Alla. Il-Knisja hija l-poplu tal-Alla. Knisja ġifieri irrelevanti mid-denominazzjoni, issa kattoliċi, protestanti, evanġeliċi, pentekostali, karismatiċi, neokatekumenali, irrelevanti minn kollu. Għandna il-poplu tal-Alla. U għandna l-poplu tal-Alla tiffaċċja lil Golija. U dal-poplu povru tal-Alla li Alla tant uħobbli Ġesu Kristu tant għandu kompassjoni kbira lejh. U jammar fihom u jimxi fosthom. Tant ilhom jisimgħu il-Golija. Ħanoqtlok! Ħanmardek!
Inti minti xej kontra tiegħi. Ara kemm tilt nies jiena il-kampjun tal-Filistini. Tant ilhom jisimgħu dal-kliem. U kulħadd jgħid, smajtu x'qal ħajoqtolna. Smajtu x'qal ħana mordu. Qalu x'qal ħadd ma jelbu. Illa u kulħadd jibża. Jiġi wieħed. Gustus, Sharon Oakley, Ħamran il-bibja tiegħek, Ruxxan, għadu tifel. U jgħidhom għalfejn qed tibżgħu. Jgħidu inti m'intix qed tisma' news, ma smajtx kemm ilhom jgħidu. Le jiena ma smajtx hekk, jiena kont qed nisma' lil Alla. Għax kont qed attaħħim mal-mulej fid-deżert man-naċ. U kont kien tkellimni l-mulej. Għallulu isma' għaw Golija dan il-Golija qed jitretenjana u jaddidna. Sewwa. U għalina ħajoqtolna u David għamilhom hekk. Biex qed titħaq int. Inti blaħ jaqgħu river of love. Għal-mela int ma tafx x'qed jgħid dan l-ġgan. U msamma u ħareġ David biex naqtalkom storja qasir. U qal dan qed jedditkom. Poplu dal-mulej, dan qed jedditkom. Mela intom ma tafux li Alla tiegħi tiġà elibni neleb il-kanser, elibni neleb il-mewt, elibni kien miegħi biex neleb l-iljun, kien miegħi biex neleb l-ors, kien miegħi biex neleb iċ-ċirkustanzi u l-limitazzjoni kollha. Il-mulej dejjem kien miegħi. U dan ukoll ħajjispiċċa bħalhom. Għax il-mulej li kien miegħi qabel għadu miegħi sal-lum u dan li qed jiffaċċjana bħalsa ħajgħaddi wkoll. U naqtgħulu rasu. Halleluja. Imma il-poplu tal-Alla huma too busy jisimgħu l-news law, il-bad news lem, dak law, dak lem, u kemm qed qatta ħin tisma' xejn il-mulej. Ejduli f'dawn il-ġimgħa kemm il-sija qattajtu tisimgħu messaġġi fuq il-patt, fuq il-glorja, fuq il-fidi, fuq il-fejqan. U għajdu lilkom infuskom qudiem Alla li qed jara kollox kemm smajtu news fuq il-virus. U taf samilkom l-għadu, tant emmintuħ li frizakom. Tant smajtu bad news li jissa dak li kien tal-għadu sar ta'kom. U Alla tijaj, poplu tijaj, bħalma qal il-David, tinsiex xwettek jien. Tinsiex xetlek jien. Dak li għammar fid-del ta' Alla li jista' kollox. Dak li jistken għal-ken tal-oli. Lebda marda ma tersaq leje, lebda virus, lebda dizastru, lebda disgrazzja ma tmissu. Għaxu poġġa tama u l-fidi tiegħu fuq il-mulej. U l-mulej huwa l-fedeltà u l-kurrazza ta' dak it-tifel. Salmi 91, illum bħalissa taf kemm qed jgħiduh is-Salm 91. Ħanidilkom storja. Storja oħra, kemm għamilkom tidu storja? Allora, entom tal-YouTube u l-idejkom. Tajjeb, għalli tidu storja. Mela, darba kien hemm fejn ma l-mobile. Mhux għall-mobile. Mela darba kien hemm wieħed oratur u da kien jaf jitkellem pubblikament. He was a public speaker. U kien tant kien jimmereviljom in-nies, kien jisammarhom kif tant kien jaf jitkellem. U fl-aħħar ta' kull session, kien jgħid il xi ħadd mill-folla u jgħidilhom hawn xi ħadd jixtieq jgħid xi salm, għax fl-aħħar kien jispiċċa b'salm 91. U da kien jirreċita, ġifieri jgħid. Is-Salm 91 u kif kien jgħidu għax kien jafu bl-amment, kulħadd kien iċebċeb. Bravu! Kemmu bravu! Wow! Kemmu bravu!
U ta' spiss kien jgħid, għaw xi ħadd jafu jew xi ħadd irid jgħidha, u kien jitilgħu msamma. U darba xi ħadd fil-folla olla idea. U qallu jiena nixtieq ngħidu. U tala ġuvnot. U beda kulħadd kwit, kulħadd ħax sewwa. U da beda jgħid u jirrakkonta Salm 91. Salm 91. U huwa jirrakkonta kulħadd baqa' bħal u miftuħ. ħadd m'għamel mossa, laqqas ħadu nifs, baqgħu imsamrin. U ħadd ma ċabċablu da tifel. U da il-public speaker għallu sieħbi, għallu għedni ċessa. Għallu għataf kemm snin indur ma pajjiżi ngħid dan is-salm u jċabċpuli u min jikpi. Għal imman tanaġeb għal qatt ma rnexxieli intib ir-reaction li inti ġibt ma dawn nies. Għallu tista' tgħidli x'għamil x'differenti int. Għallu sieħbi, għallu inti taf is-salm imma jiena naf il-dak li jista' kollox. ħafna Kristjani jafu is-salm. Inti tafu l-dak li jista' kollox. Vers 4. Kien permess tal-fidi li Abel offra l-Alla sagrifiċċju aħjar minn ta' Kajin. Sagrifiċċju li bis-saħħa tiegħu kiseb xhieda li hu kien raġel ġust. U Alla taħ xhieda tad-doni tiegħu. U b'dik il-fidi hu għadu jsamma leħnu għad li miet. Kien minħabba fil-fidi li tiegħu Enok ittieħed minn fosna hekk li hu l-mewt ma rajiex. Ma nstabx iżjed għax Alla kien ħadu. U tassew qabel ma ttieħed kien kiseb xhieda li hu kien oġob lill-Alla. Mingħajr il-fidi. Xi tfisser il-fidi pastor? Li once li Alla għallek ħaġa, inti dik issa ħajtek tiddependi fuqha. That's it. I don't question the promise, I question the problem. But we have Christians questioning the promise, not questioning the problem. Minar il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob il-Alla. Għax kull min jersaq lejn Alla jeħtieġ li jemmen li Alla hu. Dik il-biċċa kbira tal-Maltin waslu. Imma hawnhekk issa fejn ħafna tal-Maltin ma waslux. Jalla taslu lejla. Immissa mhux biss li temmen li hu Alla hu u li jeżisti, immissa temmen li hu jagħti il-ħlas xieraq lil dawk li ifittxuh. Ma nabux biss temmen li hu, imma titemmen li hu wkoll ifejjaq, li hu kapaċi jipproteġik, li hu kapaċi jeħilsek. Kien minħabba l-fidi li Noè, il-fidi tiegħu li Noè marraf minn Alla dwar ħwejjeġ li kienu għadhom ma jidrux, mimli bil-biża' qaddisa, bena arka biex isalva l-familja tiegħu u b'dik il-fidi kkundanna d-dinja u sar werriet tal-ġustizzja li tinkiseb bis-saħħa tal-fidi. Aqraw il-komplement tal-passaġġ. Tiftakru meta fi ktieb ta' ħanorikom passaġġ, morru hemmhekk. Morru fi ktieb ta' Gideon. Mhux da Gordon, ta' Gideon. Hallelujah. Alleluja. Mela isimgħu, ħanorikom fi ktieb tal-imħalfin, morru hemm. Għax nemmen ukoll ktieb tal-imħalfin.
Ismawni ħaġa ħu. Dal-axħar jiena f'daw l-axħar ftit xhur ippritkajtilkom messaġġi fuq il-fdal, tiftakru? The remnant. Do you know who are the remnant? Those who walk by faith. Meta inti għandek il-maġġoranza tal-poplu Alla, sewwa, u mhux qed titkellem għall-poplu ta' Malta dan, titkellem anke fil-poplu ta' Alla tad-dinja tal-Bibja. Għandek fil-Bibja. Meta Ġesu jbaxa mal-poplu tiegħu, x'istaġeb? Meta xi ħadd qallu għallem f'Mattew. U f'Mattew insejf li m'għandikun passaġġ 9 jew 10. Imma msommem qiegħda. U ġi wieħed ċenturjun u qallu l-qaddej tiegħi ma jiflaħx. Qallu please. Qallu fejquli. Qallu ejja ħaniġi ħanfej. Qallu le please, qallu tiġi xi. Qallu mallem, qallu jiena naf li inti l-mument li tgħid il-kelma il-qaddej tiegħi ħajkun infejjaq. U Ġesu Amerika. Ġesu. Wow! Xi smajt u da lej poplu tiegħu. Qalhom xi smajt? Da laqqas biss għandu bżonn immur hemm qalli. Da qal kull bandi nagħmel ngħid biss il-kelma u l-qaddej jkun infejjaq. U Ġesu qal, iftakru Ġesu Alla, qal qed bellaħni xbin. Qallu dik il-fidi ippretendej nara fil-poplu tiegħi. Dak li Ġesu qal. Qallu dik il-fidi. Laqqas fil-poplu f'ħadd f'Iżrael ma rajta. U kalli nara fik. U x'inhi dik il-fidi? Alla qala jien nemmina u ma nikkwestjonjax iktar. God said it. I believe it. That settles it. Il-fidi tiegħek hijek. Għal-fejqan, għal-ħelsin, għal-providenza, għal kif il-mulej jipproteġik. Il-ktib ta' Gideon. Mux Gideon, sorry, l-storja ta' Gideon. Il-ktib tal-imħalfin propju. Kapitlu 7 ħanaqralkom. Jak tmorru kapitlu 6, tgħidlek li l-poplu tal-Alla abbanduna lill-Alla. Taf li tgħidej? Il-poplu tal-Alla abbanduna lill-Alla. U xi tallimna ġimgħa ilu aħna? Meta l-poplu tal-Alla jabbanduna lill-Alla u jdur lejn l-Alla tfolozz. Isma'wni jekk titlob il-lewda qed tagħmel dnub. Jekk titlob il-qaddisin qed tagħmel dnub. Jekk titlob il-Madonna l il-Madonna l-Em u din il-Madonna qed tagħmel dnub ieħor. Naf li din mhux ħafna popolari imma biblika, dik hija l-kelma tal-Alla, samel inti biha li trid. Però hawn ħafna Alla oħrajn, Alla tal-fama, Alla tal-kilba, Alla tal-ejra, Alla tal-flus, Alla tal-poter, Alla tal-fama. Daw kollha Allat. Allat li Alla għal il-poplu tiegħi mar wara dawn l-Allat. Alla tal-biża. Għax il-mintaqdi huwa s-sit. Whom you serve is your master. Do you serve faith or do you serve fear? Isimawa, imħalvin u ħanaqraw għan nispiċċaw għan nekun nitolbu fl-imkien. Kapitlu 7 mħalfin. Il-mulej jitkellem il-poplu tiegħu. Naf li ħafna tjaraw dal-messaġġ bħalissa. Ħalli l-mulej jkellmek. Jiena ma rridx nagħmel messaġġ biex nikkundanna lil ħadd, imma huwa tajjeb li aħna nirriflettu. Huwa tajjeb li nirriflettu. Vers 2, il-mulej qal lil Gideon: għandek nies wisq miegħek biex niftaħ biex nerħi l-midjajin fidejkom. Iżrael jibda jiftaħar minn fuqi u jgħid is-idi salvatni, għalhekk Alla qal lil Gideon: issa kellem in-nies u xandar u jisimgħu kuwejdilhom min jibżaw jitwerwer jerġa' lura. Smajta di? Smajta di? Jiena les biex nagħmel miraklu fostkom, poplu tal-mulej. Poplu Malta wawċi, jiena les biex nagħmel miraklu kbir fostkom.
Għax l-għadu jrid ifarraktom ikissirkom. U Alla sejjaħ il-poplu tiegħu, ma qallhom irid neħliskom minn taħt il-dej tal-għadu. U lil Gideon qallu isma' għandek wista miegħek, qallu naqqashom għax jekk dak li jiena ħanagħmel jirbħu bil-qawwa tagħhom jaħsbu li bis-seta tagħhom ir-rebħa ġiet, jaħsbu li bis-seta tagħhom il-fejqan ġej. U Alla qallu nisimgħu, min jibża u jitwerwer jerġa' lura, għandek id-dubju, tibża mela mur id-dar. U erġa' lura mill-kotra 22,000. 22,000 telqu lura ta' poplu tal-Mulej daw. U reġgħu lura mill-kotra 22,000 u baqgħu 10,000 ruħ għal-menu. Imma il-Mulej raġa' qal il-Gideon, Gideon, naqqas, il-fdal għadu kbir wis. Għax fadal wis nies, niżilhom ħdejn l-ilma u hemm nagħmillek l-għażla u l-min ngħidlek, dan jiġi miegħek, dan jiġi miegħek. Jekk jiena ngħidlek dan jiġi miegħek, mela dan jiġi miegħek. U kull min ngħidlek dan ma jiġix, mela ma jiġix. Vers 5. U niżel in-nies ħdejn l-ilma u l-Mulej qal il-Gideon, kull min jilaq l-ilma bil-sienu bħal ma jagħmlu l-klieb, jiġifieri jinżel u ma l-ilma jsir hekk. Dik hija powerful, dik fija sinifikat, Issa ngħidilkom xi tfisser dik. Daw kollha li jinżlu hekk u jitfgħu wiċċhom mal-ilma, jagħtsu wiċċhom fl-ilma. Sewwa qallu daw qaċċat. Mhumiex tajbin għal dak li rid nagħmel għall-poplu da. Ara dak li jiena ħan nagħmel jiena tgħid il-Mulej għall-poplu kollu, ma nistax nuża l-poplu kollu. Irid nuża biss ir-remnant. U by the way, tħabbix rasek, Alla qatt ma uża l-poplu kollu. Alla dejjem uża l-fdal. Tafu din? Jekk biex jaħtaf l-art imweda, dejjem il-fdal. Xibat, 12 il-spija. Dejjem il-fdal. X'qajjem il-Mulej għandu knisja kbira kieku, u katedrali u knejjes u binijiet u ħafna jgħidu li huma praise the Lord tal-Mulej. Imma min huma vera tal-Mulej? Il-fdal. U min huma l-poplu tal-Alla? Dak li jitkellmu b'Alla bħal Alla, dak li jaġixxu bħal Alla, dak li jaħdmu bħal Alla, id-deċiżjoni tagħhom huma bbażati fuq Alla u kif jitkellmu ma jitkellmu isa kif tisma' Alla jitkellem. Hello, hallelujah. Vers 7, u l-Mulej qal il-Gideon, b-300 raġel li laqgħu l-ilma jien insalvakom. U daw x'għamlu l-oħrajn qallhom u dawk kollu l-Mulej qallhom hekk ara. U dawk li jaqbdu l-ilma f'idejhom. U jixorbu hekk. X'inhi differenza? 1. Min niżel ma' l-ilma miel. Bawd. Ixrob l-ilma tad-dinja. Tu, moħħogaw. Min li jixrob l-ilma tad-dinja, nesa iħares lejn għadu. Easy to take out. No longer alert. Now alienated. Mux iktar alert, issa totalment alienat. Smajta dik. Le, ma smajtix! Għax kont business ma xat jgħid Alla. Dawk li qablu l-ilma fidejhom. Xorbu l-ilma. Bajnjon fuq il-Mulej. Huwa jassu. Assu. Għax id-demonju bħal il-jun qed idur madwarku biex jara minn kif jiblakom. Imma intom ifqulu bil-fidi.
Illum, poplu tal-mulej, ħanejdilkom jiena, Alla jridkom kwarantina. Qabel ma jagħmilha xi announcement il-Prim Ministru jew il-President, qed nagħmel announcement jiena, poplu Malti wawċi, idħlu f'kwarantina. Issa, mhux minn nofs il-lejl jew minn għada jew mit-tnejn li ġej, illum. Idħlu f'kwarantina. U l-kwarantina jekk tridu verament tkunu protetti, jisimha Kristu. Idħlu fi Kristu. Halleluja. Għax min jidħol f'kwarantina fi Kristu, lebda virus, lebda marda, lebda saħta, lebda demonju, ma t-tersaq lejh. Halleluja! Gloria lilek Ġesu! Ejja nitolbu aħwa. Ejja nitolbu. Ejja nitolbu aħwa. Intom eżiż aħwa fuq YouTube. Jekk il-mulej kelmek il-lejla għatih glorja. Il-mulej huwa miegħek, il-mulej ħobbok. Irrelevanti jekk dix ġejja minn Alla jew ġejja mid-demonju, jew ġejja di m'għandix dubju żgur fuqha minħabba d-dnub tal-bniedem, dik żgur, dik dejjem żgur. Imma relevanti Alla huwa jibqa' ħanin u jibqa' tajjeb. Anke li kieku ġejja minnu l-Iskrittura tgħidilna jekk ninmu u nduru lejh ukoll jaħfrilna u jfejqilna narna ġifieri xorta waħda. Tiġi minn xiex tiġi, minn fejn tiġi qasju importanti. Importanti huwa jekk jien ndur lejn Kristu, Alla jwedni li hemm il-fejqa. Hemm il-protezzjoni, hemm il-ħelsin. U llum ħanejdlek eżis din il-kamera jekk inti llum tixtieq tidħol fi Kristu, kwarantina fi Kristu. Il-Bibja tgħidlek aħna llum mitna u aħna llum moħbija fi Kristu Malla. Kolossin 3 vers 1-4 mur immedita fuqha. Ħalli mur immedita u l-Iskrittura tgħidlek l-ebda arma msawra kontra tiegħek ma tirnexxi. Halleluja, l-ebda pesta ma tersaq lejk. 1000 ruħ jaqgħu ma' ġembek u 10,000 fuq lemintek. Imma l-pesta u l-virus ma jersqux lejja. Malta daħlet fi kwarantina f'biża u daħlu ftit nies fuq li toddhom fuq dejk. U f'isem Kristu nitolbu l-malej fejjaqhom. Imma aħna l-poplu tal-Alla, dawk li intom tissejħu knisja, jekk qed timxi bil-biża, sorry, m'intix toġob il-mulej. Mhux qed ngħidlek ma timxix bl-erf u bil-għaqal, imma jekk qed timxi bil-biża. Halleluja. Jekk inti llum għall-ewwel darba f'ħajtek tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, għejd it-talba warajja minn qalbek. Illum is-saqadis, grazzi ta' Ġesu Kristu. Nitolbok salvani. Imlini bl-Ispiritu qaddis tiegħek. Nemmen b'qalbi kollha li inti s-Sid u s-Salvatur tiegħi. Mulej aħfilli fejn jien imxejt bil-biża u mhux bil-fidi. Aħfilli mulej fejn jiena ħallejt jidħol u jiddominani d-dnub f'ħajti u mhux l-imħabba u l-verità tiegħek. Millum il-qudiem jiena nindem minn dnubiti. Nindem anke jekk imxejt fil-biża. Nindem għax jiena tajt il-wisa lil laqdu fil-ħajja tiegħi, fl-injoranza tiegħi. Fin-nuqqas tal-fidi tiegħi. Imma llum mulej indur lejk b'qalbi kollha fejjaqni, eħlisni u kun inti s-Sid u s-Salvatur tiegħi. Millum il-qudiem inkun kisser kull biża, inkisser kull ħakma u niddikjara li permezz tal-ġrieħi ta' Ġesu jiena verament ġejt infejjaq. Mulej jien fi Kristu, Kristu huwa fija, il-qawwa tal-Alla tinsa fija, l-istess Spiritu l-qajjem il-Ġesu Kristu mill-imwiet jammar fija u jirreġuvinani u jagħti ħajja lil dan il-ġisem. Għax il-liġi tal-Ispiritu tal-ħajja ħelsitni minn kull liġi ta' dnub, mewt, mart u biża' għall-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti qiegħed id-dar u qed tisma' dal-messaġġ u għandek il-mart, għandek xi uġigħ, ħanitolbu għalik issa stess. Poġġi jdejk fejn għandek l-uġigħ, fejn għandek il-mart. U itlob miegħi issa stess, anke intom dawk li tarawni fuq il-Facebook, dawk hawn preżenti tistgħu titolbu u il-preżenza tal-mulej qiegħda hawnhekk. Mulej, inti smajt il-karba tal-poplu tiegħek. Mulej nollulek għal darb'oħra l-infermiera, it-tobba, nollulek il-dawk kollha li mulej li ġew infettati bil-virus.
Nitolbuk mulej biex inti tfejjaqhom, testendi lidek l-lemenija u tfejjaqhom għax il-kelma tiegħek hija ħajja u inti fid-dil mulej. U għalhekk aħna b'awtorità bil-qawwa tiegħek fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa tiegħek li inti ma tikdeb qatt, inti qed aħna nitolbu fuq il-marda u dan ifiqu u għalhekk illum bil-fidi mulej dawk kollha li timiddu jdejhom stess fuqhom infushom. Bil-qawwa tal-isem Ġesu Kristu ifiqu, kull marda tmil, kull uġieħ imir, kull virus imil, u niddikjaraw u ngħidu l-barra minn pajjiżna, il-barra minn xtutna, kull virus tal-COVID-19, kull marda u virus ieħor u uġieħ mulej qaddis. U grazzi mulej li inti titfa' fuq il-poplu Malti wawċi bħalissa, u fuq il-Knisja kollha tiegħek u l-poplu tiegħek, l-Spiritu mulej ta' żelu, Spiritu ta' fidi, u Spiritu ta' qawwa u ta' kuraġġ. Unkisru kull spiritu ta' biża, mulej qaddis fejn aħna nibna kontra tiegħek, aħfrilna, fejn aħna abbandunajnik, aħfrilna. Imminti tibqa' għani fl-imħabba tiegħek u dejjem tilqana għandek mulej. Mulej grazzi li qed fejja daw kollha li huma morda bħalissa. Grazzi li mulej li permezz verament tal-ġrieħi tiegħek, verament ġejjin infejqa u qed ifiqu issa stess. Il-qawwa tiegħek qed taħdem fihom. Kull ġoħ jitlaq, kull biża titlaq, mulej qaddis kull gidba tad-demonju tiġi esponuta u tiġi maqluha mill-qlub tal-poplu tiegħek, dan għall-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Irċivi glorja u nur. Halleluja. Amen. Halleluja. God bless you, YouTube viewers. Narawkom, il-paċi magħkom. God bless you.